Il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' għamilha. Jitfa' allegazzjonijiet f'diskussjonijiet politiċi u meta jkun mitlub jissostanzja mhux talli ma jagħmilx dan iżda lanqas iwieġeb lil min jgħidlu li jrid jinvestiga. L-aħħar każ huwa marbut mal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ fil-Mosta Simon Busuttil għalhekk. Ta' ħaddiema li jaħdmu fl-ITC illi hemm qiegħda ssir diskriminazzjoni kbira b'bażi ta' twemmin politiku. Dan ġab ir-reazzjoni ta' ċermen eżekuttiv tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ Clyde Caruana li ftit sigħat wara kien diġà kiteb lill-Kap Nazzjonalista. Kitiblu kif kumment bħal dan jieħdu b'serjetà kbira u qallu li kemm ilu fit-tmexxija dejjem ħass li mexa b'ġustizzja u kif persuni magħrufa għal twemmin politiku differenti ingħataw l-opportunità li jikkontribwixxu. Fakru wkoll kif il-ħaddiema huma rappreżentati mill-union ħaddiema maqudin u ma jirriżulta li hemm ebda kwistjoni pendenti. Għalhekk Caruana talab il-Kap Nazzjonalista biex iħeġġeġ il-ħaddiema jitkellmu anke permezz tal-UHM. Qallu wkoll li jekk hemm bżonn jinħatar bord biex jinvestiga l-każ. Iżda wara 5 ijiem Simon Busuttil lanqas biss wieġeb l-email ta' Caruana. Dan l-aġir li l-ewwel jitfal ġebla mbagħad jaħbidu mhuwiex ġdid għal Simon Busuttil diġà għamilha f'dissett meta qal li persuna neħħewla l-benefiċċji soċjali. Ħanajdlek xi weġġani iżjed. Dalgħodu jienu ġejjaw iċempilli xi ħadd u qal li single mother bi 3 tfal, wieħed minnhom bl-awtiżmu, single mother bi 3 tfal, wieħed minnhom bl-awtiżmu kellha benefiċċju ta' 600 euro fix-xahar. Għatawula għal 370 euro. Mela inti għandek gvern illi qiegħed jereq fil-korruzzjoni, imma single mother bi 3 tfal wieħed minnhom fl-awtiżmu minn 600 niżżil għal 370. Dik tweġġanin. Jirriżulta li kif sar jaf b'din l-allegazzjoni ftit tal-iem wara il-Ministru Michael Farrugia kiteb li Simon Busuttil iżda sal-lum kważi xarejn wara Simon Busuttil lanqas biss wieġeb littra. F'każ war ieħor Busuttil jallega iżda imbagħad jaħrab biex iqajjem suspetti kbar li jkun qed jikdeb.